Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Parlament, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif wara 6 snin mill-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għadha ma ttieħdet ebda azzjoni. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni parlamentari sabiex jipproponi il-ħatra ta' kumitat magħżul tal-Kamra li ma' kumitat ikun jista' jinvestiga u jagħmel rakkomandazzjonijiet fil-Parlament dwar id-dritt fundamentali tal-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. 6 snin mill-mewt, mill-qtil, mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-ġurnalisti għadhom mhumiex protetti f'pajjiżna. U l-Gvern għadu jqishom bħala l-għadu tiegħu. Bernard Grech fakkar kif f'Lulju tal-2021 kien ġie ppubblikat ir-rapport tal-Bord tal-inkjesta dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li permezz tiegħu ġie rakkomandat li l-Istat għandu jeżamina fil-fond is-sitwazzjoni tal-ġurnaliżmu f'pajjiżna u l-eżerċizzju tal-jed fundamentali tal-libertà tal-espressjoni. Il-Gvern ilu iktar minn sentejn ikaxkar saqajh biex iwettaq ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika. Sissa il-Gvern għadu ma wettaq l-ebda waħda mir rakkomandazzjonijiet ta' 3 imħalfin u m'għandu l-ebda pjan kif ser jagħmel dan fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stieden lill-Prim Ministru Robert Abela biex jiddiskuti u japprova din il-mozzjoni immedjatament bħala impenn favur il-protezzjoni tal-ġurnalisti. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li l-Kumitat Magħżul ikun kompost mill-Speaker tal-Kamra flimkien ma' 3 membri nominati mill-Gvern u 3 nominati mill-Partit Nazzjonalista. B'dawn tal-aħħar ikunu id-deputati nazzjonalisti Carla Aquilina, Graham Bencini u Claudette Buttigieg. Il-Kumitat Magħżul ikun jista' jirregola l-proċedura tiegħu minkejja kull provvediment tal-ordnijiet permanenti tal-Kamra u jisma' u jirċievi opinjonijiet, suġġerimenti u rakkomandazzjonijiet tas-soċjetà ċivili u tal-pubbliku ġenerali. Apparti dan il-Kumitat Magħżul għandu minnu fih jibda l-ħidma tiegħu u jlesti u jippreżenta r-rapport tiegħu mhux iktar tard minn 3 xhur mid-data meta l-Gvern jippubblika l-White Paper bl-abbozzi tal-liġijiet ġodda magħha. Mingħajr biża' inħarsu lejn il-bżonn tal-ġurnalisti. Il-ġurnalist huwa ħabib tad-demokrazija. Il-ġurnalist huwa ħabib tal-verità. Il-ġurnalist huwa dak li mhux biss iwassallek l-aħbar imma jikxef l-aħbar. U għalhekk issa wasal iż-żmien li mill-kliem il-Gvern jgħaddi għall-fatti. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem sabiex il-ġurnalisti jingħatalhom dak li huwa tagħhom bidritt. Flimkien Gvern u Oppożizzjoni inħarsu l-qudiem b'dan il-Kumitat Konġunt biex verament inwettqu dak illi kienu qalu 3 imħalfin fir-rapport tagħhom ta' 3 snin u nofs ilu. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mill-wib tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar u mid-deputati Carla Aquilina, Claudette Buttigieg u Graham Bencini.